L-Aqda Repubblika għajret li deputati u ex-kandidati nazzjonalisti Clyde Puli, Kristi De Bono u Mario Gallia bħala fossili u sostniet li oħrajn bħalhom iridu jsegwu l-eżempju tagħhom. Dan sar permezz ta' Michael Zammit Mempel li huwa attivist u kellim f'attivitajiet tal-Aqda Repubblika immexxija minħu wieħed mill-ewlenin tal-establishment nazzjonalista Carol Akolina. L-Aqda Repubblika ħarġet sodisfatta bi 3 deputati u kandidati ta' Idrin Delija u fuq Twitter Mempel kiteb kontra 3 kandidati li rtiraw. Di mhux l-ewwel darba li l-Aqda Repubblika magħrufa l-qrubija tagħha ma' tmexxija ta' Bernard Grech u rrid is-sodisfazzjon u kummentat fuq intriċċi fil-Partit Nazzjonalista fosthom riżenji u irtirar ta' kandidati nazzjonalisti tal-fazzjoni ta' Idrin Delija. Hekk għamlet l-Aqda Repubblika meta rtirat Roslyn Borchnight u riżenjat mill-kariga ta' Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt ta' Repubblika kienu qalu li l-aħbar li Borchnight irtirat il-kandidatura tagħha żgur li ma kienx l-ar aħbar li ħarġet meta riżenja alleat ta' Idrin Delija u kunsillier nazzjonalista Andre Grech ta' Repubblika qalulu biex xelaq il-bib warajh u ma jazzardax jiġi lura. Andre Grech kien saħaq li huwa ma jiflaħx jibqa' f'partit fejn tirrenja l-mibeda. Esponenti tal-Aqda Repubblika ta' spiss ikunu flaqat ma' tmexxija nazzjonalista. Fi klimhom stess ta' Repubblika jiltaqgħu fost oħrajn ma' Bernard Grech u l-istrateġista tiegħu Chris Pereġin biex jiddiskutu strateġija politika.